Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isirx fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom, nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. Illum ħankunu qed nirriflettu fuq kliem il-mulej li jgħidilna biex narfu nagħtu mingħajr ma nistennew lura. Mhijiex faċli, imma hija riflessjoni ftit fil-ħajja tagħna, forsi ta' kemm nagħtu imma nistennew. Ejjew għalhekk nieħdu dan il-mument fil-bidu ta' din il-Qudiesa biex induru lejn Alla u nitolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marja dejjem Verġini lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. L-lum koll namlu tifkira minkejja li mhijiex obbligatorja ta' San Martin de Porres, San Martin li kien Dominikanu ta' ħajtu għall-għajnuna lill-foqra u allura għal darb'oħra għajnuna bla ma tistenna lura. Nitolbu. U Alla ħanin illi tista' kollox. Minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk is-servizz xieraq u taġġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wediet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Eżis, Alla ma jreġġax lura d-doni u s-sejħa tiegħu. Bħalma fl-modi intom ma kontux tobdu lill-Alla, immissa sibtu l-ħniena tiegħu minħabba d-diżubbidjenza tagħhom. Hekk huma wkoll mhumiex jobdu minħabba l-ħniena li sibtu intom minn għandu. Ħalli issa huma wkoll isibu l-ħniena. Għax Alla ħalla lil kulħadd fil-jasar ta' diżubbidjenza biex jagħmel ħniena ma' kulħadd. Kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla, kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Għax min qatt ara f'moħħ il-mulej,
min qattaħ l-ewwel biex jistħoqlu l-ħlas. Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu bħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej fil-kobor ta' tjubitek weġibtni flimkien. Mulej fil-kobor ta' tjubitek weġibtni. Jien msejken u batut, terfani o Alla, is-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla bil-qala. Inkabru blana ta' rat il-ħajr. Flimkien, mulej fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ek jaraw li msejkna u jifirħu, għax tamlu l-qalb, intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma l-fqajrin il-mulej, ma jistmelx lill-imjasrin tiegħu. Flimkien, mulej fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax Alla jsalva l-Sion u jibni l-bliet ta' Ġuda u huma jerġgħu lura u jagħmru fiha. Jirtuha u liet il-qaddejja tiegħu, dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fiha. Flimkien, mulej fil-kobor ta' tjubitek weġibtni. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi jgħid il-mulej u tarfu l-verità. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu. Meta tagħti ikla jew pranzu, tistedinx lil ħbiebek, jew lil ħutek, jew lil qrabatek, u anqas ġirinonja. Għax għandhom imnejn imbagħad jistiednu lilek huma. U hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Għal kuntrarju, meta tagħmel ikla, stieden il-fuqra, il-matubin, it-sopopulomja u ħini int, għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma jroddulek Alla meta l-ġusti jqumu għal-ħajja. Il-kelma tal-mulej Tifħir lilek Kristu. X'għandi jiena li nista' ngħid li hu tiegħi li ma ngħatalix minn Alla? X'nista' ngħid li dik hija tiegħi jekk mhux ġejja minn Alla? Naħseb din ir-riflessjoni, din il-mistoqsija forsi hija mistoqsija importanti li llum il-kelma tal-Alla tisfidana biex nagħmluha. Għaliex xi drabi ikun hemm mumenti fil-ħajja tagħna fejn naħsbu li dak li akkwistajna huwa mertu tagħna u nifqu hemmhekk. Forsi vera, akkwistajnieh bl-għaraq ta' ġbina, għamminna dak li nistgħu biex ikollna dak li nsejħulu tagħna. Imma x'għandna dak li hu tagħna jekk mhux mogħti minn Alla, jekk mhux Alla tawulna. Din tfakkarni fil-kliem fit-talba żgħira ta' San George Preka li ispirata proprjament minn dan l-ewwel qari li qrajna llum littra lir-Rumani. Kollox minnek, kollox bħiltek u kollox għalik. Hija t-talba li San George Preka qed jitlob lill-Alla. Kollox minnek, kollox ġej minnek. Kollox bil-ħila tiegħek u dak kollu li għandi huwa kollu għalik. Llum fi kliem simili ħafna
San Pawl f'din lettra lir-Rumani jgħidilna kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Hija l-qalb li tintebaħ dak li qed ngħidu. Illi x'għandna li hu tagħna jekk mhux ġej minnu, jekk mhux bil-ħiela ta' Alla, u x'għandna li huwa tagħna biex inżommuh għalina. Għaliex dak kollu li Alla jtina huwa biex inroddulu lura. Dan hu s-sabiħ tal-Quddisa, għaliex fil-Quddisa ngħixu dan il-mument fejn nirringrazzjaw lil Alla. Ewkaristijek tfisser ringrazzjament, imma nofrulu wkoll il-ħajja tagħna. Il-ħajja tagħna bħalma ħanamlu ftit mument ieħor fl-offerti, nofrulu il-ħobs tal-art, il-ħidma ta' dawn l-idejn, ta' xogħol il-bniedem, li qed nofruha lura lil mulej biex il-mulej jibdilha f'xi ħaġa sabiħa. Dan ifakkarna fl-Evanġelju, f'dak illi Ġesu prova jwassal lil kap ta' dan il-Fariżej, illi dan iċ-ċiklu ta' li ġej minn Alla biex nagħtuh lil Alla kienet iwaqfu dan il-kap tal-Fariżej. Kienet jaraf jilqa' mingħand Alla, imma biex iżommu għalih, għall-pjaċir tiegħu, għall-istima tiegħu biex jidher tajjeb mal-oħrajn. U allura l-intenzjoni li kien jagħmel ikla ma kienitx biex irott lura lil Alla, biex irott lura f'imħabba fotja, imma kienet biex ikun jista' jerġa' jakkwistaw lura. Allura qed taraw eżis kif kultant din id-dinamika taħdem fil-ħajja tagħna. Illi aħna ninsew li dak li għandna huwa minn Alla biex inrodduh lura lilu. U x'nagħmlu meta ninsew hekk? Nispiċċaw nfittxu lilna nfusna. U allura anke meta ngħinu forsi biex nidhru, ngħinu biex naqalgħu il-proset, ngħinu forsi biex ħaddieħor ikun jista' jerġa' jroddilna lura. U allura min ikun fiċ-ċentru mhux Alla, imma jien. Eżis din hija l-qawwa tal-kelma t'Alla li tisfidana. Li llum qiegħda tisfidana fuq dan il-punt. Kemm naraf ngħix li kollox minnu, kollox bil-ħila tiegħu, imma mhux biex jieqaf miegħi għalija, għaliex finalment kollox għalih. Kollox minnu, kollox bħiltu, kollox għalih. Induru lejk Mister Qaddis inti li fibnek tajtna kollox biex ħajjitna tinbidel f'ħaġa waħda għalik. U għalhekk bil-qawwa tal-misteru tas-salvazzjoni ta' ibnek induru lejk u nofrulek dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej tieqaf mal-Knisja tiegħek, mal-Papa, mal-isqfijiet, ma' dawk kollha li għandhom xi tip ta' awtorità, responsabilità fil-Knisja biex jagħmlu dan b'sens ta' servizz u qagħdilek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna u niftakru mulej illum f'San Martin de Porres, niftakru wkoll f'ħutna l-foqra. F'ħutna l-foqra ta' żminijietna, forsi dawk illi huma neqsejn mill-prijoritajiet fil-ħajja tagħhom. Nitolbuk mulej sabiex isibu qlub fosthom tagħna lesti li jkunu ta' sapport u għajnuna għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji kollha. Mod partikolari dawk il-familji li għaddejjin minn żmien diffiċli fil-familja tagħhom. Għal dawk il-familji illi naqset il-paċi u l-istabilità fid-dar. Iqaf magħhom mulej u provdilhom inti nies li jqawwuhom u jkunu ta' sostenna lihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'dan il-perjodu żgħir ta' vaganzi, nitolbuk mulej għall-istudenti, għall-edukaturi kollha, sabiex jerġgħu jirriġeneraw fil-ħidma tagħhom biex jibnu soċjetà aħjar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej f'bidu ta' ġimgħa ġdida għal ħaddiema kollha, għal dawk kollha li jaħdmu u għal dawk li huma responsabbli fuq il-post tax-xogħol. Nitolbuk mulej għas-sigurtà tagħhom, ma fuq kollox ukoll mulej nitolbuk li tiġi mħarsa id-dinjità tagħhom.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha, għal daw kollha li talbuna biex nirasquhom lejk fit-talb tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'dan ix-xahar ta' Novembru, hekk kif il-bieraħ ħadna kif fakkarna lejt tal-imwiet, nitolbuk mulej tilqa' fil-ġenna miegħek lil ħutna l-mejtin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, illum il-kelma tiegħek li hija dawl għall-ħajja tagħna tarrafna illi kollox huwa ġej minnek. Għallimna mulej ma naħsbux li dak li għandna huwa ġej minna biex jibqa' lina, imma narfu li dak li għandna inti tajtunna biex bih nagħmlu l-ġejt bil-ħila tiegħek biex lilek ukoll nerġgħu nrodduh. Dan nitolbuh bi Kristu Sidina. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sakrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Huwa sewwa. U xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li testa kollox. Tajjeb ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk lilek ma jżidlek xejn fejn innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġlu b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej int l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis, għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem, id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ bati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
il-koll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, u roddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa li huma, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u nitolbuk tħenn għalina l-koll. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Martin de Porres u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalija. U la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, illi qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. U għati għasliem il-għaqda li inti trid fiha, inti illi tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi il-xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzi tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiet lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox. Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir fih dan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi ta' taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlisinna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irweq kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li jeddi fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-imnuħati għalina u la ddaħalniex fid-diġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieldet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Elisabetta. Bissierna li jittifis mewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu, li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna, li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp preżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Missierna, li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltanatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, ibbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-ruħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna, li jint fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' t-talb tagħna,
Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li rwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħajtu, għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nikbu nolfqu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frutt imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna, li jinti fis-smewit, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tġrib, iżda ħellisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzu Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla. Li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu.
Għati l-inna għaddejja tijak, mulej Alla nitolbuk, l-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. San Mikil Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost l-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paolo missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġib ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina, nitolbuk, li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reppitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-issim imqaddis tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek għal-kbirhom Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus kassissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.